Din jistaqsi kun artaġima fid disaneq sinu xrinta fuq 1. Bejn is sibtu l-ħat li ġejjin fl-istazzjon ta' t Nar f’ħalfar se tella Open Weekend mid-Departiment tal-Protezzjoni ċivili fejn il-publiku se jkollu l opportunità li jara l-hidma ta' din it-taqsima aktar mill qrib fil-wat li jitkellem u koll ma' pumpiri u l-uffiċjali. dak li jemmim imħejji se jkunem divertiment minn artisti muzikali lokali wirjiet, zona atfal u anke simulazzjonijiet. Zorna laħar preparamenti fl-istazzjon ta' t-tifi ta' mal u t-kellem na' mal الثاني الزائرة توما زايرة تذاك أمم وقت الأوبن دايز وقت الزوج تجرانت سيكون هناك دموستريشن في النسي الشلطانة كيف هنا نخدمو هاي كنا وكل كيت في يتفال اه نملو لهم مقاب تبي اللي انت قوم هنا تفال كل فاين مورنا كنا مكون كبيرة تفال دائماً هدو بيجي وفلسس هنا كل نكونو ما النس انت قوم اخو U tkellem ukoll dwar kif wara s-suċċess l mill-attività ġurnata mal-korpi d-disciplinati, dan it-tmim il-ġimgħa għandu jservi wkoll ta' divertiment għal familja kollha. Kien hemm dik l-open day tal akademja ġew ħafna nies fuqna jistaqsuna fuq pariri ta' fire safety, ġifieri aħna nkunu qegħdin hawnhekk u ngħinuhom ukoll in-nies f'dak li jkunu qed jistaqsuna. Sa tkun attività ħafna, ġifieri pjaċir li n-nies jiġu jaraw jiltaqgħu magħna. is-sibt tiftaħ mill-għaxra sal-ħdax ta' billejl. والهات هتفتح من لاشراس ستة في